Wara tlettim ta' investigazzjonijiet intensivi ma' seb il-pulizija sabet mawt ċassejba mill-aktar makabra u reat mill-aktar gravi til-doppju. Għal-ħabta tas-sija tas-sibt fil-ħodu l-pulizija ddaħlu falqa fil-limiti tal-gudja malli waslu fl-alqa fit-triq Santu Kristu il-pulizija sabu xena makabra żewġ nisa maqtula u mitfuna taħt l-art. Il-mejta huma Maria Lourdes ta' 70 sena u bint Angel Bonnici ta' 29 sena minn ħalaxa. Min tarif li kiseb One News, il-vitmi ġew rapportati nisa minn Joseph Bonnici ta' 39 sena li huwa iben uħu l-vitmi. One News huwa informat li l-pulizija qed iżżomm lilu bħala suspettat ewlieni ta' dan l-omiċidju, jidher li kienu li wassal lill-pulizija x-xena tar-reat u allegatament ammetta l-involviment tiegħu fil-qtil. L-autopsija li saret is-sibt fil-ħodu fuq il-katavri ta' Maria Lourdes u Angel turi li ż-żewġ nisan qatlu b'daqqiet mazza u tiri ta' arma ta' nar modifikata biex ma tagħmilx ħoss f'rashom. In-nisa inqatlu ftit sigħat qabel ġew irrapurtati nieqsa. Kien għall-ħabta ta' sija neqsin 20 tas-sibt fil-ħodu li l-pulizija ġiet informata li propju fit-triq qed Santu Kristu fil-limiti tal-Gudja jinstabu iż-żewġ katavri ta' żewġ nisa li ġew irrapurtati nieqsa nhar it-tlieta li għadda. Il-katavri instabu mitfuna taħt il-ħamrija u nqatlu permezz ta' tiri sparati minn arma ta' nar flimkien ma daqqiet ta' xi oġġett ibes. Minnu fih skattaw l-investigazzjonijiet tal-pulizija b'uffiċjali tal-pulizija jaslu propju fuq il-post u jgħalqu ix-xena tar-reat u ttieħdu t-kadavri minn fuq il-post biex eventwalment skattaw l-investigazzjonijiet b'rabta ma' dan l-omiċidju doppju. Fis-satra tal-lejl il-pulizija bdiet tħaffer fil-ħamrija b'diversi pali fejn sabu li ż-żewġ nisa mitfuna kollha kemm huma taħt l-art. One News jista' jikkonferma li l-vittmi ma nqatlux fuq il-post fejn instabu, iżda f'darhom f'ħalaxa fl-istess triq li 17-il sena ilu Paul Bonnici, ir-raġel ta' Maria Lourdes, qatel il-ġirien Joseph u Carmela Dalli barra d-dar tagħhom wara li sparalhom diversi tiri. Din hija d-dar fit-triq Santa Maria f'ħalaxa fejn kienu jqogħdu iż-żewġ nisa li nqatlu. One News huwa nfurmat li matul il-jum tas-sibt il-pulizija ġiet propju tistħarreġ iżjed f'din id-dar. Fil-fatt matul il-jum tas-sibt fit-triq Santa Maria, l-esperti forensiċi u l-pulizija fil-preżenza tas-suspettat issuqtaw bl-investigazzjonijiet tagħhom bit-tama li jkomplu jsibu evidenza li tista' tgħinhom fl-istħarriġ. Fost oħrajn irriżulta li l-kameras tas-sigurtà mad-dar kienu mitfijin, nifmu li minn hawn Bonnici qabba lill-ommu u lill-oħtu mejta f'karru u mbagħad vettura u ħadhom lejn l-alqa fil-Gudja biex jitfinhom. Għaxqin li tkellmu ma' News iddeskrivew li s-suspettat ewlieni bħala bniedem twajeb u riservat u għadhom ma jistgħux jifhmu x'seta' waslu biex allegatament joqtol lill-ommu u lill-oħtu. Madankollu mhux esklus li Joseph qatel lill-ommu u lill-oħtu wara diżgwit li kien ilu jkarkar għal bost ta' snin. Fost oħrajn għax qed jallega li kienet ommu li ġelet lil missieru joqtol żewġ persuni 17 il sena ilu. Fatt kurjus li ftit tal-jiem wara lajbin tagħhom Joseph xeret fuq il-profil tiegħu ta' Facebook l-artiklu li ppubblika One News li rrapporta propju lajbin ta' ommu u oħtu. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta immexxija mill-Maġistrat tal-Assa Caroline Farrugia Frendo li ħatret bost esperti biex jgħinuha fl-inkjesta. L-investigazzjonijiet b'rabta ma' dan il-każ qed jitmexxew mill-Ispettur Rodri Kattart mill-Assa taż-Żejtun, l-Ispettur John Spiteri mill-Iskwadra ta' kontra l-Vizzi u l-Ispettur Keith Arno mill-Iskwadra tal-Omiċidi. Mhux esklus li fis-sigħat li ġejjin il-Pulizija tressaq lil Bonnici l-qorti u tixlih bil-qtil ta' ommu u oħtu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.